Aktar ma jgħaddi żmien, aktar qed joħroġ fil-beraħ kif il-PBS spiċċa part integrali mill-magna ta' u manipulazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Sostna dan id-deputat Laburista Gino Kawki b'reazzjoni għal bulettin li der il-bieraħ fuq il-PBS. Tul l-aħbarijiet ma tlisnitx kelma waħda fuq is-sitwazzjoni politika preżenti f'pajjiżna. Minflok il-bulettin iffoka biss fuq numru ta' servizzi immirati sabiex jagħtu stampa ta' kemm jaħdmu l-istrutturi governattivi. Gino Kawki qal li min għandu l-PBS taħt idu jaf li l-obbligu tiegħu huwa li jinforma lill-pubbliku b'dak li jkun għaddej fil-pajjiż u mhux ixandar biss dak li jaqbel għal widnejn gonzi PN. Id-deputat Laburista temm jgħid li s-serjetà ġurnalistika titlob li l-affarijiet fih dan il-PBS jimxu b'mod differenti.